L-Oppożizzjoni Nazzjonalista qed tibqa' tinsisti li l-Kummissarju tal-Pulizija għandu jinħatar biż-żewġ terzi fil-Parlament minkejja li l-proċess ferm aktar trasparenti tal-ħatra kif propost mill-Gvern diġà ġie approvat fil-Parlament. Il-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia baqa' jisħaq dan fil-proposti li ressaq għall-Kummissjoni Venezja wara illi kien il-Gvern li ressaq il-proposti tiegħu li ġew infissra bħala pass fid-direzzjoni t-tajba anki mill-Kamra tal-Avukati. Mawa News l-avukat Ellul spjega li l-ebda pajjiż fl-Unjoni Ewropea ma jaħtar Kummissarju tal-Pulizija bil-mod kif qed tibqa' tgħid l-Oppożizzjoni. Saħaq li l-metodu kif propost mill-Oppożizzjoni ta' Adrian Delia jipparalizza kollox biex finalment niġu għal sitwazzjoni fejn xorta tgħaddi r-rieda tal-maġġoranza ta' min ikun fil-Gvern. L-ebda pajjiż fl-Unjoni Ewropea ma jaħtar il-Kummissarju bid-2 terzi fil-Parlament. Li tista' wkoll twassal f'paraliżi fi-stalemate tas-sitwazzjoni. Imma fl-istess ħin ukoll l-Oppożizzjoni qed tgħid li jekk dan il-vot ma jintlaħaqx tmur lura għal simple majority u allura kif jgħid il-Malti niġu ċikku briku. Dr. Ellul saħaq kif il-proċess tal-ħatra tal-ogħla kariga fil-korp kif imressaq mill-Gvern huwa konformi ma' rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja u saħansitra jmur pass il quddiem kif il-Prim Ministru reħaq il-poter minn idu illi jażel direttament hu il-Kummissarju tal-Pulizija. Dan kif l-14 il-kandidat li resqu l-qudiem biex imexxu l-korp tal-Pulizija qed jiġu marbla mill-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku illi fiha 5 membri, 2 membri nominati mill-Gvern, 2 membri oħra nominati mill-Oppożizzjoni u chairman maqbul bejn il-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni. Wara li din il-Kummissjoni indipendenti u awtonoma bil-Kostituzzjoni se tniżżel il-kandidati għal 2, dawn se jiġu skrutinizzati mill-Kumitat tal-Ħatrit Pubbliċi biex finalment jintgħażel l-aktar kandidat idonju għal kariga ta' Kummissarju tal-Pulizija. F'dan il-kuntest Dr. Ellul iddeskriva l-Aġir tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista bħala wieħed perikolus għaliex mhux biss se tibqa' tinsisti dwar proċess mhux vijabbli ta' ħatra ta' karika kruċjali bħal din, iżda fl-istess ħin naqset milli tgħid jekk hux se tipparteċipa fi skrutinju parlamentari tant importanti li se jkun imxandar fuq it-televiżjoni biex anke l-pubbliku isegwi b'mod ħieles. Sissa dwar il-grilling mill-Oppożizzjoni għadna ma smajna xejn. U dan huwa atteġġjament ftit perikolus meta qed tikkritika il-mekkaniżmu ġdid li fl-aħħar mill-aħħar diġà ġie approvat u fl-istess ħin m'intix qed tgħidilna kif ħadd tipparteċipa f'dan il-proċess tant demokratiku u trasparenti fl-aħħar mill-aħħar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.